Is-sigurtà tal-passiġġieri l-aktar ħaġa importanti fis-servizz tat-trasport. Stqarret dan l-Amministrazzjoni tal-Akkademja tat-Taħriġ tal-Kumpanija Autobuses de Leon f'Oviedo fi Spanja. Waqt żjara li għamilna fil-post spjegawna kif fl-aħħar 25 sena din l-Akkademja ħarġet nies kemm fil-qasam tal-manutenzjoni kif ukoll fil-qasam tas-sewqan. Fil-qasam tal-manutenzjoni l-kumpanija tħarreġ nies fis-sena ta' mekkanik. Fejn għandu x'jaqsam sewqan ix-xufiera jingħataw taħriġ ta' 2000 siegħa li jwassal għal liċenzja u ċertifikat biex jaħdmu mal-kumpanija. Parti mit-taħriġ tax-xufiera isir propju fuq din il-magna. Bażikament din il-magna tagħmel simulazzjonijiet ta' każi differenti fit-toroq, minn temp gravi sa meta taqsam persuna. F'każ li x-xufier jagħmel żball, il-magna tieqaf. Hawnhekk ġie spjegat kif dan il-makkinarju se jkun f'pajjiżna s-sena li ġejja u se jiswa $250,000. Għaldaqstant qed isiru tħejjiet biex il-magna taħdem bil-kundizzjonijiet tat-toroq ta' pajjiżna. Barra minn dan, kull fejn topera l-kumpanija Autobuses de Leon tintroduċi sistema ta' punti li tevalwa s-sewqan tax-xufiera. F'każ li x-xufier jikkawża inċident jitnaqsulu l-punti. Jekk ix-xufier jerġa' jikkawża inċident, ix-xufier jerġa' jingħatalu t-taħriġ. Din is-sistema se tkun introdotta fi żmien sena f'pajjiżna. Dan anke wara taħriġ lil ħaddiema tagħha f'Malta. Taħriġ li sa issa diġà beda minn 70 ħaddiem Malti.